Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li ċ-Ċittadella u l-Imdina se jkunu proposti li jiddaħlu fil-lista tal-Patrimonju Dinji tal-UNESCO fil-waqt li l-Gvern qed jaħdem fuq il-kandidatura fl-elezzjoni ta' Novembru li ġej għall-Kumitat tal-Patrimonju Dinji tal-UNESCO. Se nkunu qegħdin irresqu iċ-Ċittadella u l-Imdina biex ikunu fil-lista tal-Patrimonju Dinji tal-UNESCO, xi ħaġa verament sabiħa l-pajjiżna. U naqsam magħkom ukoll it-tieni aħbar illi f'Novembru li ġej se nkunu qegħdin nissottomettu l-kandidatura ta' pajjiżna biex ukoll ikun fil-lista tal-Kumitat tal-Patrimonju Dinji tal-UNESCO. U għannota l-ftehim li sar bejn id-Direttorat tal-Kultura, l-Aqda Każini tal-Banda u l-Emkast biex jingħataw korsijiet akkreditati lill-għalliema tal-mużika fil-każini fl-ibliet u l-irħula tagħna. Huwa hawn aċċenna wkoll għal Cultural Hub li ddeskriva bħala ħolma tad-dilettanti tal-Karnival. Dr. Abela qal il-kultura hija marbuta mal-kwalità tal-ħajja, tant li l-Gvern qed jinvesti aktar flus f'dan is-settur. Huwa qal dan b'referenza wkoll għall-festi u semma kif il-Gvern salva numru ta' għaqdiet mużikali b'investiment ta' 19 miljun euro biex jixtri l-każini li kienu se jiġu żgumbrati. Fej konna u fej qegħdin illum. Il-bidla kbira li refera lejha Owen ukoll qabli ġrat għaliex dan il-Gvern nemmen bis-saħħa fil-valur tal-kultura u xeħet il-flus fih. Fl-aħħar mill-aħħar hija kwistjoni ta' investiment. Kemm inti temmen f'settur partikolari bħala li huwa meħtieġ biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies, kemm huwa importanti għal pajjiż kollu b'mod ġenerali u l-impenn tiegħek imbagħad illi twettqu b'dak li inti tinvesti. Il-Prim Ministru rimarka kemm id-diskussjoni li saret ħarġu suġġerimenti u proposti mill-interventi tal-udjenza li wara diskussjoni dwarhom il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti se jkun qed jarbilhom. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici qal il-kultura hija fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Gvern u aktar ma jsir investiment fiha aktar se tagħmel ġid għall-għaqda nazzjonali. Sostna li l-kultura qed tkun fuq l-aġenda nazzjonali, mhux biss għax eluf jaħdmu f'dan is-settur u fl-istess waqt huwa qasam li saħħaħ il-kuntentizza tal-poplu u jagħti aktar saħħa morali lil Maltin u l-Awċin.